B'investiment ta' madwar €1,900,000 tnedit l-iskema sabiex il-Kunsilli Lokali u r-Reġjuni madwar Malta u Għawdex joħolqu proġetti varji li jkunu aktar aċċessibbli u ta' mobilità fil-komunità. Din l-iskema tħabbret mill-Ministru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali, José Herrera, li qal kif l-aċċessibilità fil-lokalità hija kruċjali għar residenti tal-lokal sabiex dawn ikollhom l-abilità li jaqdu l-ħtiġijiet tagħhom ta' kuljum. L-idea hi li b'dawn il-flus jisiru proġetti biex jitejbu l-kwalità tal-ħajja fil-komunitajiet, fil-konsilli u fil-reġjuni u proġetti li jkunu jindirizzaw ukoll l-aktar nies vulnerabbli, l-anzjani tagħna, nies b'bżonnijiet speċjali. Fost proġetti li jistgħu japplikaw għalihom il-Kunsill Lokali hemm dawk ta' aċċessibilità adekwata f'postijiet pubbliċi li jistgħu jinkludu lifts, spazji għal siġġiet tar-roti jew rampi fost oħrajn. Id-Direttur Ġenerali tal-Ministeru, Natalino Attart, qal kif din l-iskema se tkun qed ittejjeb lejxin fil-komunità u spjega kif il-Kunsill Lokali għandhom japplikaw. Meta jinħarġu dawn il-kriterji, kunsilli lokali jew reġjonali japplikaw. Imma ikun hemm bord ta' ġudikazzjoni li skont il-kriterji kollu numri ta' marki. Wara dan il-proċess, il-Kunsill Lokali jew dawk reġjonali se nagħtaw il-fondi sabiex iwettqu dawn il-proġetti li jkunu applikaw sabiex jagħmlu.